Meta tinkiser il-liġi fil-korruzzjoni qed ikun hemm serq mill-flus tal-Maltin u l-Awċin. Iżda minn barra dan anki d-daqqa fir-reputazzjoni ta' Malta qed ibatu biha n-nies. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fl-introduzzjoni tiegħu tal-laqgħa distrettwali għar-Reġjun ta' Għawdex fis-sub headquarters tal-Partit Nazzjonalista fis-Sannat bħala parti mill-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija qal li qatt daqs dawn l-aħħar 10 ijiem mir-rivelazzjonijiet ta' 17 Black ma rajna l-Prim Ministru u l-Ministri jaħarbu, jitfixklu u ma jgħidux il-verità. U issa li Joseph Muscat ħatmu jemnu u fakkar li għal darboħra Muscat ma laqax l-istedina biex isir dibattitu. Kellu jgħajjat il-Ministru tal-Ġustizzja xli ma kienx kapaċi jwieġibni u stidintu fuq dibattitu l-Università, stidintu fuq dibattitu fuq Xarabank, stidintu fuq dibattitu fuq il-mezzi kollha tax-xandir u jibqa' ma jridx jagħmel dibattitu miegħi. U qalilna, warrajt, hemm inkjesta, aċċetta. U għallinna, kien lest, kellu l-karta, għallinna xkontet naħseb laħas saqsijie li di. Ma l-għalfej ma għallinnix qabel. Ġviku ma saqsijtux ma kienx ħajdilkom. Adrian Delija kompla li għal darboħra Joseph Muscat mhux qed jgħid il-verità. Fil-waqt li inkjesta tista' tibda fuq kumpanija, din l-istess inkjesta bil-fors twassal għal min huma s-sidien ta' kumpanija, id-diretturi tagħha u min involut fil-negozji illegali magħha. U Joseph Muscat jibqa' jinsisti li biex isalva tnejn min-nies ibati kulħadd. U dan il-gvern jippersisti illi biex isalva tnejn ħajbati kulħadd. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla li l-gvern tantu moħħu fil-problemi li ħoloqu stess li problemi li qed jiffaċċjaw b'mod partikolari l-Awċin spiċċaw imwarba. U għarrifera għat-tielet bastiment tal-Gozo Channel li tant hemm bżonnu u li ntesa għal kollox mill-gvern. Dwar qasam tas-saħħa, Adrian Delija fakkar kif il-gvern permezz ta' Konrad Mizzi qabatu tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex lill-kumpanija li ħadd ma jaf ta' minhi u li qatt ma kellax taqsam mas-saħħa. Sadattant sar magħruf li s-suċċessur ta' Konrad Mizzi Chris Fern qed jipprova jinnegozja mill-ġdid ma' Stewart. Adrian Delija qal li l-ewwel il-gvern qabatu tal-isptarijiet lil Vitals u ħallihom jadduhom lil Stewart. Min-naħa l-oħra Adrian Delija qed jiġilet il-każ fil-qorti sabiex l-isptarijiet jingħataw lura lill-poplu. Jekk ma kienx tajjeb inneħuh, mhux inħalluhom ituh il-ħaddieħor. Il-gvern wara li sa pammet taċċetta li daw ħsiena, ħallihom lilhom ituh il-ħaddieħor. Issa ma dal-ħaddieħor il-gvern qed jarġa' jipprova jinnegozja mill-ġdid. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-gvern lil Għawdex warbu għal kollox u m'hemm l-ebda proġett ta' fejda ppjanat. U tem li fejn jonqos il-gvern se jkun hemm il-Partit Nazzjonalista li se jkun propożittiv u jwiegħed li jisma' min-nies u jwettaq l-aspirazzjonijiet tagħhom.